Iż-żewġ dibattiti ikkontrollati li saru fuq il-Midja Nazzjonalista bejn żewġ kandidati għal kap kienu xhieda tal-firda li hemm fid-Dar Ċentrali. Dawn id-dibattiti saru wara li fil-bidu l-kampanja elettorali il-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista ħarġet regolamenti biex Adrian Delija u Alex Borg ma jiddibattux lil xulxin jew sansitra ma jsemmux lil xulxin f'intervisti. B'dawn ir-regolamenti ġew imsejħa bħala medjokri u strambi mill-ġurnalista esperjenza Sejfer Balzan. Bletur tal-Malta Today Kert Sansone tenna li dawn ir-regolamenti huma bla sens. Dawn ir-regolamenti mill-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista ġew ukoll ikkundannati mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM fejn tqal li dawn ir-regolamenti qed ixekklu il-ħidma tal-ġurnalisti u jippruvaw jagħmlu sarima. Adrian Delija ipprotesta dwar din id-deċiżjoni mal-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista. Ftit jiem wara, il-Partit Nazzjonalista għamel emendi żgħar hekk kif issa iż-żewġ kandidati setgħu isemmu lil xulxin iżda xorta mhux aċċettabbli li jsiru dibattiti. Aktar tard Adrian Delija ġie mġiel mill-Partit Nazzjonalista iħassar intervista li talab hu stess ma' News waqt attività tiegħu f'San Pawl il-Baħar. Dan wassal għal kundanna mill-ġdid tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM fejn tqal li din iċ-ċensura fuq din il-Kamra tal-Aħbarijiet hi miżura antidemokratika. Għal dan Delija wieġeb li b'umiltà kellu ibaxxi rasu għal dawn ir-regolamenti waqt li Borg qabel ma dawn ir-regolamenti li ċensuraw lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Bl-etorjal tal-Gazzetta It-Times tenna li l-Partit Nazzjonalista spara f'saqajh dwar iċ-ċensura fuq id-dibattitu bejn żewġ kandidati. Is-sarima fuq il-kandidati għal kap nazzjonalista fuq din il-Kamra tal-Aħbarijiet ġiet ukoll ikkundannata mill-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE wara talba li saret minn One News stess. Imbagħad wara li nħareġ id-due diligence fuq żewġ kandidati, ħareġ li jistgħu jsiru żewġ dibattiti u jistgħu jsiru fuq l-Istazzjon Nazzjonalista biss. Fl-ewwel dibattitu li sar fil-21 ta' Wissu spikka il-ġlied, il-botti u l-kideb anke fuq l-aktar affarijiet bażiċi fosthom dwar min kiseb l-aktar voti f'Għawdex. Dan hekk kif Alex Borg beda jagħmel l-interventi u jiftaħar li Għawdex issa ġabu tal-Partit Nazzjonalista, iżda Adrian Delija ikkoreġġih għal darba darbtej. Irrid nirremarka fuq l il-ħabib tiegħi però illi Għawdex fl-aħħar snin dejjem irbaħna fl-aħħar elezzjoni aħna kellna diffikultà kbira fuq Għawdex ukoll fejn telgħu fil-fatt 3 ministri, jiġifieri mhuwiex korrett illi naraw l-elezzjoni ġenerali li għaddiet illi aħna ngħidu illi fir-realtà irbaħna għax ma rbaħniex. Għawdex il-Partit Nazzjonalista dejjem rebaħ kontra l-Partit Laburista f'dawn l-aħħar snin kemm ilni anke fil-Parlament Malti. Imma, raġa oġbu l-ħabib tiegħi isemmi lil Għawdex. Meta kontestajt inti Alex f'Għawdex, kienet l-ikbar telfa elettorali tal-Partit Nazzjonalista minn 1955 sal-lum. Il-Labor ġab 55% u il-PN ġab 41%. Inġu ma nistgħux nibqgħu ngħidu l-irbaħna. Fl-istess dibattitu, Borg u Delija ftaħru li vvotaw kontra il-liġi tal-IVF li l-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Apella għadda fl-ewwel mitjum ta' din il-leġislatura u bis-saħħa ta' din ir-riforma aktar persuni saru ġenituri f'pajjiżna stess. Ma qablux ukoll dwar il-wol ta' kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Rol ta' CEO tal-Partit Nazzjonalista. Ir-rol ta' CEO illi fija niddistingwu x-xogħol tas-Segretarju Ġenerali mir-rol ta' CEO. L-ewwel ma naqbilx mal-ħabib tiegħi illi innaqsu s-saħħa u dak illi jagħti, dak illi huwa il-funzjoni ta' Segretarju Ġenerali ta' partit għax mal-min ma' snin u hekk jidher anke f'assoċjazzjonijiet oħra iktar moderni minn tagħna f'pajjiżi oħra li Segretarju Ġenerali huwa dak illi jieħu ħsieb il-partit per se. Sa dan it-tant anka id-dibattitu li sar it-tnejn li għadda reġa' wera x'qasma hemm bejn iż-żewġ kandidati f'dik li suppost kellha tkun telli qabel ħbieb. Bil-kandidat għal kariga ta' kap nazzjonalista Alex Borg qal li bil-kwalitajiet li għandu il-partit fih dan il-grupp parlamentari jista' jerbaħ lil Partit Laburista hands down. Jien nemmen li bil-kwalitajiet li għandna fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u fl-MPs tal-Partit Nazzjonalista għandna kwalitajiet li nistgħu nirbħu lill-Partit Laburista hands down. Dan fil-waqt li l-ex kap Adrian Delija bid-dikjarazzjonijiet tiegħu wera kemm il-Partit Nazzjonalista se jibqa' imwaħħal fil-passat. Il-gvernijiet nazzjonalista tal-imoddi għamlu ġit trement lill-pajjiż, bidluh il-pajjiż